Illum ġejna hawnhekk qudiem il-Parlament. Peress li wafqunna l-programm u bħal-lejla jkun hemm iżda imma mentri però ġejna naraw x'ikun hawn daqshekk speċjali f'dan il-boring budget. Hello, dottore. Yes. Xina għedni daqxej ġdida f'daw l-affarijiet. Ġifri kumpatini fil-politika. Inti Labour jew Nazzjonali? Lix mistoqsija jena? Għax ma narax jienu. Mal-Labor jena hija. Ta' Malta l-koll. Malta l-kol tal-Labour. Malta l-kol tal-Labour. Li għaluli li biex tinqala l-politika titkun laqi. Buħrajdu li qabel ħanirranġa naqra l-make-up u kollu. Sorta sabiħa, dottoressa. Laqi. Dottore, che onore, che onore. Arax għala l-bahar. Che onore. Fakkar inti Labour. Le, Dortmund Nazzjonalisti. Dortmund Nazzjonalisti. Tiġġagbina kemm tiflaħ il-partit liħor. Xaru kaza di ta' ċittadinanza, xi tgħidli fuq. Tiġġagbina tal-ħafna għaġeb fuq iċ-ċittadinanza. Dr. Buzutti. Allora, X'domandi jekk jgħod? x'domandi? Kemm x'taħseb fuq iċ-ċittadinanza? Fuq ċittadinanza niddefenduha. Defenduha. U inti kemm tiswa flus? U ħafna li għax xuni kieku. Allura, 650,000 mhux ftit għalik. Ftit ħafna. Jien ma 5 million, mhux qed taqbel magħna. Eżatt, il-lebela ma'kom naqbeli. U trid taqbel ma' kull ħaġa li jgħid il-partit tiegħek. U daqqasna fu min huma, u hekk. Eżatt, Dan il-mod daqshekk irħis. eżatt, X'għandha bżonn Malta bħalissa. eżatt, Kien hemm bżonn li ssirek. Aħna nħallu fidejn il-kaptana. eżatt. Sanna fiduċa fih. Di tal- Ma dan aħmar imma da. Ma dak ta' Stacy. Għandu l-moonwalk, infatti fil-parlament. Fuq di tal-Power Station, taħseb la ħajlestuha? Isna qegħdin ġo xi Alice in Wonderland jew hekk. Dottore, ħarsaqsik one question bis tal-Power Station. Mela di ħajlaħquha. U xi laħqu ma tarax. Fuq il-baħar mbagħad. Il-Maltem Qegħdin ġo xi storja tal-Alice in Wonderland. Tiġġagbina. U di li qegħdin jgħidu di tal-Power Station li mintom x'ħod listu mhux ħod listu fil-ħin. Xi taħseb fuq? Ġana ġanajda, l-istess ħaġa, fiduċa fil-Ministru Mizzi. Konrad Mizzi, fiduċa fil-kaptana. Ankajn. U allura, OMG, look, politicians have their own toilet boxes. Tarani bħala membru li ma'kom. Żgur, għaliex le. Għal-billboard ta'kom. Jekk tritu. inti kieku ninġabru kieku tiġi inti. Imma ma jaqbillekx tkun fuq il-billboard tagħna. Jaqbillek tkun fuq il-billboard tal-Labor għax tispiċċa f'xi bord u taqla ħafna luf fis-sena. Għandna bżonnok bħal Hawks. Mullejber, mulle. Sarani MP li wkoll. Skuni nara MP. Hemm jien MP ma jkunx hemm int. Xi tfuq tal-aħħar vera tfuq ħantik ħagga. Għax lilek I love you. Għamil kilkom biċċara li jekk tkun tila. U jekk tkun nice and pretty magħhom, itluk dak li trid. Oh my God!